reliġjożità imma mhux reliġjon. Anke l-fatt li ħafna jħarsu lejn il-Knisja aktar bħala gwardjana tal-etika milli dik li tlaqqana ma' Ġesu jindika li l-memorja kollettiva il-Knisja isa l-assisa tal-leġislatur aktar milli dik li iddewwaqna il-paternità u l-maternità ta' Alla. Li tonfoħ fuq il-ġamar anke jekk huwa mitfej biex tixel il-fjamma tal-ispirtu li hemm mhux biss fl-imam dejn f'kull bniedem.